L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tibgħat messaġġ negattiv lil nies li lesti jinvestu f'pajjiżna u dan qed jagħmel ħsara lil Malta. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament l-erba' filgħaxija, is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis wieġeb lill-Oppożizzjoni għal kritika tagħha kontra l-iskema ta' għoti ta' ċittadinanza li qed jipproponi l-Gvern. Edward Zammit Lewis saħaq li hija tal-mistħija d-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li la darba jitla l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jikkunsidra li jirtira ċ-ċittadinanzi li jingħataw. Dan joħloq inċertezzi, partikolarment fis-settur finanzjarju. Li tiġi u li tajt illi tneħħi ċittadinanza li tkun ġiet akkwistata skont il-liġi ta' pajjiżna. U bir-responsabilità minflok tipprova ittejjeb qed tgħid l-investitur hemm barra, isma' tiġix tinvesti f'pajjiżna, isma' tersaqx law għax jekk xi darba nerġgħu nitilgħu fil-gvern, aħna naqbdu u nirtirawlek iċ-ċittadinanza. Filwaqt li l-Oppożizzjoni tefed dubji kbar fuq diskrezzjoni żejda min-naħa tal-Ministru tal-Intern, is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis staqsa allura kif il-Partit Nazzjonalista lest la darba jitla' fil-Gvern jieħu liġi fidu u jirtira ċ-ċittadinanzi li jingħataw. Dan b'mod partikolari għaliex il-liġi oriġinali u mhux il-proposta tal-Gvern hija diġà regolata b'mod li ċ-ċittadinanza tista' tiġi revokata jekk l-istess ċittadinanza tinkiseb b'erq, miżrappreżentanza jew ħabita xi fatt sostanzjali. Barra minn hekk huwa żied jgħid li hemm regolatur indipendenti li jaħdem b'awtonomija li għandu l-obbligu li kull sena jgħaddi rapport lil Ministru konċernat u l-Ministru jitfa' dan ir-rapport fuq il-mejda tal-Kamra għal skrutinju. Barra minn hekk ir-regolatur jista' jitlob informazzjoni fuq il-persuni li ċ-ċittadinanza tagħhom qed tiġi approvata. Rigward min għandu l-awtorità ta' deċiżjoni finali f'din l-iskema, Zammit Lewis sostna li mhu veru xejn li din se taqa' f'idejn privati. Mhu veru xejn illi wara li jsir due diligence jiddeċiedu dan id-ditta privata min jieħu ċittadinanza. Mhu veru xejn. Għandek il-Identity Malta u għandek il-Ministru konċernat. Id-due diligence se jibqa' l-aħħar kelma ħatibqa' f'idejn il-Gvern ta' Malta. U sostna li l-Gvern se jkun qed inidi skemi oħra bilan li jinġibed iktar investiment lejn pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari appella biex iż-żewġ naħat tal-Kamra jaħdmu flimkien għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha.